Maltin reġgħu esperjenzaw tuħ regolari tad-dawl fosthom dan l-istazzjon. M'għandux il-maġġoranza fil-Parlament. Jiena m'hemm xejn. Sinjuri, nsemilkom ftit iktar tard mis-soltu minħabba tuħ fil-provvista ta' l-elettriku u dawn huma id-dettalji ta' dan il-bulettin. Il-tuħ tad-dawl laqat ħażin ukoll il-biccerija tal-Marsa. One News għandu informazzjoni li l-ġimgħa filgħodu għal-ħabta tas-7 inqata' d-dawl fil-biccerija. Dak il-ħin li nqata' d-dawl dan l-istazzjon huwa informat li kienet diġà ħarġet iċ-canga mill-friza biex isir il-proċess ta' deboning, jiġifieri l-spulpjar tal-għadam miċ-canga. Jirriżulta li dan il-proċess ma bediex qabel inġieb il-generator għal-ħabta ta' 11:30 ta' filgħodu. Dan ifisser li ċ-canga għamlet mal-4 sigħat u nofs barra mill-friza. Kellim mal-Ministeru ta' George Pulicino ikkonferma din l-aħbar iżda saħaq li l-laham ġie ttestjat qabel ġie ipproċessat. Madankollu sorsi fil-biccerija qalu li l-prassi dejjem kienet li l-laham ġala darba joħroġ mill-friza jiġi pproċessat mill-ewwel u mhux joqgħod jistenna 4 sigħat. Sa dan it-tant l Malta qalet li fl-ahhar sieghat mal-40% tal-pajjiż spiċċa mingħajr dawl f'dawn l-aħħar jiem. Fost il-lokalitajiet li ntlaqtu appart il-Marsa kien hemm Birkirkara, Ħal Ormi, Ħattart, Santa Venera, Ħamrun, Florjana u l-Belt Valletta.